F'istqarrija fil-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat ta' dettalji dwar il-Kunsill Ewropew li ltaqa' fi Brussell bejn it-19 u l-20 ta' Diċembru u poġġa d-dettalji fuq il-mejda tal-Kamra. Konna għamilnija ċara li mhux se nibqgħu naċċettaw l-status quo li ddomina għal tant snin. Għajna determinati li nneħħu l-kumpless ta' inferjorità li nifqu mbaxxu rasna għal kollox. Iżda x'semmajna leħinna wassalna biex l-Unjoni Ewropea tintrabat bil-miktub li dawn id-deċiżjonijiet tressaqhom sa Diċembru. Il-Prim Ministru qal li issa huwa approvat b'mod ċar u tont li l-immigrazzjoni illegali tkun parti mill-operazzjonijiet ta' difiża u sigurtà li fihom tkun involuta l-Unjoni Ewropea, u għalhekk il-pajjiżi Ewropej iridu jikkollaboraw flimkien fuq miżuri effettivi. Fil-konkret dan l-iżvilupp se jissarraf fost l-oħrajn fl-intraċċar kmieni ta' ċertu movimenti illegali li jkunu qed isiru, kemm fil-fruntieri tad-deżert kif ukoll fuq il-baħar permezz ta' ajruplani magħrufa bħala drones. Barra minn hekk il-Prim Ministru tkellem dwar l-approvazzjoni ta' 38 rakkomandazzjoni ta' Task Force tal-Mediterran. Għalli pass kruċjali huwa li jissem commitment ferm iktar ċar dwar dak li jissejjaħ Effective Returns Policy, jiġifieri b'mod iktar effettiv ta' kif persuni li jiġu f'pajjiżna u ma jingħatalhomx id-dritt ta' ażil jinbagħtu lura. Malta kisbet ukoll iktar fondi biex titratta l-isfida tal-immigrazzjoni illegali. Il-Prim Ministru sostna li l-flus mhumiex is-soluzzjoni kollha imma parti minnha. Semma wkoll timeframes li bihom hija marbuta l-Unjoni Ewropea biex jiġu implementati dawn il-punti. U għatem billi qal li huwa sodisfatt bil-ħidma li saret u r-riżultati li nkisbu imma tfadal xi jsir. Tgħidu li wasalna? Le, ma wasalniex. Għad fadlilna ħafna x'namlu u Malta se tibqa' tiġġudika bil-fatti. Imma dak li tħallna għalih f'dan is-summit ħriġna bih. Saħaq li jissem impenn bil-miktub li jitwettqu l-punti maqbula u hemm impenn dwar it-timeframes ukoll.